Somma finali wara dawn l-aħħar 3 ijiem kienet għal 526,096 euro! Grazzi Malta! Grazzi Għawdex! Grazzi! Din kienet is-somma finali li nġabret waqt il-maratona il-missjoni bżonnok, flus li se jmorru għal dawk in-nies pajjiżi foqra li huma neqsin minn affarijiet neċessarji. Il-maratona kienet mifruxa fuq 3 ijiem u ġiet fit-tmiema il-ħadd f'nofs il-lejl. Il-flus inġabru għal affarijiet varji fosthom siġġijiet tar-roti kif ukoll saqqijiet sabiex dawn il-persuni f'pajjiżi fejn hemm il-missjonarji ikollhom ħajja kemm xejn aktar dinjetuża. Matul il-maratona ntwerew diversi filmati ta' gruppi ta' Maltin illi marru f'pajjiż tal-missjoni fejn għenu lil numru kbir ta' tfal. Dan hekk kif bid-donazzjonijiet tan-nies il-missjonarji Maltin u Għawċin ikunu jistgħu isalvaw kemm jista' jkun tfal mill-ġuħ u l-miżerja, ġuħ li jispiċċa jwassal għal mart serju bil-konsegwenza li sena wara l-oħra numru kbir ta' tfal żgħar jispiċċaw jitilfu ħajjithom. Bħalissa l-fondazzjoni ju qed tgħin madwar 3700 tifel u tifla li ġejjin minn pajjiżi varji fosthom il-Kenja, l-Etjopja, il-Gwatemala, il-Pakistan u l-Indja. Dawn it-tfal bil-ġenerożità tal-poplu Malti u Għawċi qed jingħataw l-ikel, il-kura medika neċessarja kif ukoll edukazzjoni bażika u b'din is-somma sabiħa ħafna aktar tfal se jkunu jistgħu jgħixu ħajja aktar komda. Intant waqt din il-maratona ingħatat ukoll tisnima xierqa lill-eks deputat nazzjonalista Karl Guder illi kien magħruf sew għas-sem tiegħu f'inizjattivi bħal dawn.